Uffiċjal ta' fabbrika li tħaddem bosta nies f'Malta fisser kif l-investiment li għamlet il-kumpanija f'enerġija rinnovabbli wassal għal kontijiet irħas. Waqt konferenza dwar l-intraprizi u s-sostenibilità ekonomika tagħhom, Olaf Zara fisser kif investiment li jsir f'operat iktar ħabib tal-ambjent qed jiffranka l-flus lill-istess negozji. Ħadna azzjonijiet immedjati fejn jidħlu pereżempju investiment f'equipment li huwa ħafna iżjed effiċjenti, qed inħarsu lejn il-futur ukoll, qed ninvestu bħalissa pereżempju fuq photovoltaic cells, solar panels biex niġġeneraw parti mill-enerġija illi nużaw. F'din il-konferenza tkellmet il-Ministru għall-Intrapriżi Mirjam Dalli li saħqet fuq il-kooperazzjoni bejn l-industrija u l-Gvern hija importanti ħafna sabiex pajjiżna jilħaq il-mira li sal-2050 pajjiżna jkun ħieles mill-karbonju. Hija qalet li n-negozji f'pajjiżna huma konxi u jridu jagħmlu investimenti favur l-ambjent. Imma fir-realtà irridu nibdew ninvestu issa għaliex irridu teknoloġija li tirrikjedi ċertu ammont ta' investiment u li ma nistgħux inħallu sal-aħħar ġurnata. Dan il-pajjiż miexi fuq binarju ta' sostenibilità u digitalizzazzjoni. U bħala gvern qegħdin naraw li ninċentivaw lil dawk il-businesses, dik l-industrija, is-self-employed iż-żgħir, l-SMEs li huma interessati li jinvestu. Il-Ministru Dalli qalet kif dawn l-investimenti se jwasslu biex jgħinu pajjiżna fil-preżent u mhux biss fil-ġejjieni. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kert Farrugia, semma kif din qed tgħin l-intrapriżi jinvestu f'miżuri favur l-ambjent fosthom dik tas soft loans li hija skema ta' self għall-intrapriżi biex jagħmlu investiment sostenibbli. Farrugia qal li dawn il-miżuri qed joqtu lill-kumpaniji u jħallu effetti pożittivi fuq il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli u l-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji Abigail Mamo faħru l-investimenti li qed jagħmel il-Gvern permezz tal-Malta Enterprise u saħħu wkoll fuq l-importanza tas-sostenibilità. F'din il-konferenza tkellem ukoll id-Direttur tal-Ekonomija Ċirkulari fih dan il-Kummissjoni Ewropea Kestutis Saduskas li tkellem dwar l-importanza tal-European Green Deal li se jkompli iżid l-impjiegi fis-settur tas-servizzi.